Sitt Stejjer hija app għat-tfal li tgħinhom fil-qari bi stejjer osra u bi preżentazzjoni li tiffaċilita l-proċess tal-qari. It-tim tagħna tkellem mal-edukatriċi Anna Vassallo dwar din l-app li saret bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Il-proġett Sitt Stejjer huwa proġett ta' stejjer diġitali li jinsabu li jistgħu jiġu jinqraw fuq tablet jew fuq mobile ukoll. Huma stejjer osra li huma adattati l-iktar għal tfal żgħar qed ngħidu bejn wieħed u ieħor tfal tal-year 1 year 2 bejn 5 u 7 snin għaliex il-kontenut tagħhom huwa kemm bħala kontenut u kemm bħala tip ta' kitba huwa adattat għal dawk it-tfal dak il-livell. Il-kodba huma gradati, ġifieri Sitt Stejjer huma gradati biex jinqraw f'ċertu ordni. L-ewwel wieħed pereżempju huwa r-Re mar iż-Żu. Ir-Re mar iż-Żu fih biss kliem li fih b'żewġ ittri jew bi tliet ittri biss. Mela aħna qed nillimitaw l-itfal biex jaqraw biex ikunu kapaċi jaqraw sentenzi bi kliem li fihom kliem qosra biss. Aktar ma jgħaddu minn wieħed għal ieħor ovvjament nibqgħu tilejn sal-aħħar wieħed li fih iktar. L-ewwel storja hija fuq Re li mar iż-Żu qed jara l-annimali li hemm fiż-Żu, mbagħad isir il-ħin u jerġa' jmur lura d-dar fil-verità. L-istampi huma taħlita ta' stampa li hija ritratt reali ġifieri ta' Żu u fl-istess ħin mbagħad hemm figura ta' kartun li huwa Re. Biex ġifieri it-tfal fl-istess ħin qed tgħinhom biex jaraw il-post vera mhux kollox bħala kartun, imma jaraw il-post bħala ritratti. Jekk qed tara ħuta pereżempju hemm ritratt ta' ħuta vera. Jekk imbagħad ir-Re forma ta' kartun li huwa l-karattru prinċipali dejjem ikun bħala kartun huwa differenti. Stejjer oħra pereżempju għandna Karl mar fix-xemx huwa dwar kelb li jmur il-baħar, jmur fuq ir-ramel, jibda ħossi sħana, jkun irid joqgħod fid-dell, u mbagħad jaqbdu l-ġuħ jara xi tfal jieklu l-ħobs, jitħajjar, insomma jiekol il-ħobs, u mbagħad wara li għaddi l-ġurnata l-baħar jerġa' jmur lura d-dar. L-aħħar storja li hija l-iktar waħda forsi avvanzata hija dwar familja ta' orsijiet li l-ġurnata tagħhom tas-sibt li huma jmorru l-ors it-tifla tmur ma' missiera tixtri, tifel joqgħod id-dar jgħin l-ommu taħsel il-platti, sajru flimkien insomma u mbagħad jieklu flimkien. Importanti għaliex il-kodba li li ovvjament huma kodba stampati, dawn huma kodba diġitali, ġifieri t-tfal qegħdin hemm dak il-medium differenti mela huma jistgħu jisimgħu l-istorja wkoll mhux biss qed jaqraw huma stess, jekk iridu għandhom l-għażla mela jew hemm mudell ta' xi ħadd qed jaqralhom, qed jinstema' jaqralhom sentenza waħda wara l-oħra kif huma qed iqallbu l-paġna bil-pass tagħhom. U fl-istess ħin ukoll jistgħu jaqraw huma jħossu l-kliem, jħossu l-ittri, jagħmlu sens mill-istorja u jaqraw huma stess. Tista' tgħinhom ovvjament għaliex hekk qed jaqraw id-dar jista' jkun li forsi l-ġenituri ma jkunx jistgħu jgħinuhom biex jaqraw. Allura ħajsibu dak il-mudell li jista' jgħinhom jew jkunu qed jaqraw weħidhom jieħdu gost jaqraw weħidhom jekk jitfixklu f'xi frażi sentenza hemm dak il-mudell jistgħu jirreferu għalih u jaqraw weħidhom. Dil-app tista' tiġi aċċessata mill-pjattaforma tal-Android, tista' tintuża fuq tablet jew fuq mobile, tista' titniżżel b'xejn għaliex hija sponsorjata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u jista' jaċċessa kulħadd. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.